Waqt li ħasem fil-programm Papers kemm fuq One il-ħadd filgħodu, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard ikkumenta dwar rapporti fuq il-libertà kkundizzjonata li ngħatat mill-qorti lil Jorgen Fenech fl-aħħar jiem u l-kritika li qed issir mill-Partit Nazzjonalista u l-fera estremista tiegħu. Waqt li fakkar li l-Avukat Ġenerali oġġezzjonat kemm il-darba kontra deċiżjoni simili, tenna li iżda fl-aħħar mill-aħħar dak li waslet għalih il-qorti għandu jkun rispettat differenti minn dak li kien isir fi żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti li meta kien ifettlilhom kienu jattakkaw l-istituzzjoni ġudizzjarja jew iħalluhom b'liġijiet skaduti. Bil-konsegwenzi li l-persuni ma setawx jinstabu ħatja anke jekk kienu jammettu fl-interrogatorji. Ikun hemm ċertu analiżi li fil-ferma tiegħi huma mhux biss neqsin mis-sustanza legali ma anke mill-loġika. Li jgħidulek pereżempju li s-sistema hija mkissra. Jiena ngħidulhom is-sistema tkun imkissra meta jkollok sitwazzjoni fejn mhux fuq kwistjoni ta' bejl qed nitkellmu, ikollok ġurijiet fejn ikollok il-persuni akkużati jagħmlu statement fuq statement jammettu li wettqu r-reat. Imma ħabba l-fatt li kellek gvern nazzjonalista dak iż-żmien li baqa' jirreżisti li jdaħħal fost l-oħrajn id-dritt tal-avukat waqt l-interrogazzjoni. Sewwa, minkejja li dan kienet bl-aktar mod evidenti li dan id-dritt kellu jiddaħħal. Iżjed minn hekk il-Ministru semma li kontra dak li qed iwettaq il-Gvern Laburista llum il-ġurnata biex jirriforma u jtejjeb dejjem iżjed is-sistema fil-qrati, il-Gvern ta' Gonzi Pien kien baqa' jkaxkar saqajh u beża jwettaq riformi meħtieġa kif anke suġġerit minn ħdanu stess. L-Avukat Franco De Bono li kien jappellalhom biex iddaħħal dan id-dritt baqgħu jinjorawh milli jdaħħal dan id-dritt u mbagħad ikollok sitwazzjoni li mbagħad fil-ġuri wara snin ta' ħedma min-naħa tal-pulizija u l-investigaturi tal-pajjiż jiġu liberati fuq teknikalità ħabba l-fatt li kellek dak iż-żmien gvern nazzjonalista illi ma daħħalx dawk id-drittijiet. Hemmhekk ikollok sistema imkissra. Il-Ministru għall-Ġustizzja fakkar kif fi żmien taħt it-tmexxija ta' Gonzi Pien fejn saħansitra Ministru responsabbli mill-qasam spiċċa sfiduċjat mill-Parlament għax il-Gvern baqa' jittituba biex jifret il-qasam tal-ġustizzja minn dak tal-intern. Wara l-2013, l-ammont ta' riformi li wettaqna fil-kamp tal-ġustizzja huma bla preċedent. Pajjiżna żnien twal ta' gvern nazzjonalista kien fi kriżi fis-settur tal-ġustizzja u dana tant kien fi kriżi ngħidġiel li jiena ngħidi biss. L-aħħar ministru, biex ngħidu ministru għax imbagħad inħatar wieħed wara, imma fil-verità l-aħħar ministru tal-ġustizzja spiċċa ġie sfiduċjat mill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż mill-Parlament Malti. Ħabba l-inkompetenza, ħabba it-kaxkir tas-saqajh fir-riformi.